Zazu Ħalbanis sofra feriti seri wara li kmini fil-ħodu nqaleb bit-trakk li kien qiegħed isuq. Il-każ seħħ għall-ħabta tad-disa ta' fil-ħodu fin-nisla li twassal lejn il-bajja tal-ġnejna. Membri tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili sejħu fil-post waqt li s-sewwieq ta' trakk li għandu 24 sena inqaleb lejn in-naħa tal-wiet u spiċċa maqbud. Fil-post isejħu wkoll pulizija u tim mediku b'ambulanza. Net News huwa infurmat li s-sewwieq ta' trakk sofra ġirħi gravi u qed jingħata l-kura neċessarja fl-isptar Mater Dei. L-Albanis huwa residenti ħaż-żabbar dwar dan l-inċident għaddejja aktar investigazzjoni minnaħa tal-Pulizija.